Antonello Bene jselmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 131 mis-sensiela Botta u Risposta. Illum għandna programm ieħor mibni ta' Spajda li nistednukom biex tkunu tistgħu issegwu magħna din is-sija u kwart li ġejja u għaldaqstant fakrukom l-ewwel li qegħdin live u dawn kollha li jixtiequ jintervjenu matul dan il-programm jistgħu jagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandu miftuħa għalikom marbuta ma' din il-paġna. Mela, biex nibdew bħas-soltu nara it-temi tal-programm fl-imkien mal-annawser tagħna Janika Rapinet. Janika, fidejk. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Naxxar Lions u Gżira United jirnexxilhom jitlu mal-ewwel sitta. 3 klab storiċi jispiċċaw fil-kampjonat tal-aħħar sitta. Draw kontroversjali għall-Inter ġewwa San Siro. Grazzi għal Janika ta' dan l-intervent tagħha matul dan il-programm. Kif qegħdin taraw ħanibdew il-programm tal-lejla billi nitkellmu fuq il-xena tal-futbol lokali. Fit-tmiem il-ġimgħa intemmet l-ewwel parti tal-kampjonat tal-elu tal-Jowħel Malta Premier League u għal dan il-għan nibdew billi l-ewwel qed insellmu lill-mistieden residenti tagħna din il-parti tal-programm, il-Viċi Editur tal-Kamra Sportiva Mark Xkembri. Mark, nsellimlek. Nsellem li s-segwaċi kollha tagħna, miġdied grazzi ta' din l-opportunità oħra li qiegħed hawnhekk u nixtieq nsellem lil Alfred u lil Konrad. Infatti introduċihom diġà Mark bi pjaċir kbir illum għandna magħna żewġ ħanejdu hekk esperti tal-futbol Malti, żewġ personalitajiet rinomati, għandna l-opinjonista ta' One Sport u coach ta' interim ta' Rendi Alfred Attart u għandna l-opinjonista tal-programm Replay fuq Net Television Konrad Sultan li nixtieq nirringrazzja talli il-lejla wkoll ingħaqdu magħna għal dan il-programm. Mela, qabel ma nibdew, nagħtu naqra ħarsa lejn ir-riżultati li kellna fit-tmiem il-ġimgħa u wkoll il-klassifika finali ta' din it-tieni fażi tal-kampjonat. Mela, Birkirkara 2, Florjana 2, Marsa Xlok 1, Valletta 1, Mosta 2, Hamrun Spartans 1, Naxxar Lions 2, Hibernians 1, Slima Wanderers 2, Gżira United 1, Tax Rainbows 1, Zabbar St. Patrick 1. Il-klassifika ta' l-ewwel parti taqra Florjana 25, Hamrun 22, Marsa Xlok 19, Naxxar Lions 18, Valletta u Gżira United 17, Slima Wanderers 16, Birkirkara 13, Hibernians 11, Zabbar St. Patrick 10, Tax Rainbow 6, Mosta 4. Florjana Hamrun Spartans, Marsa Xlok, Naxxar Lions, Valletta u Gżira United se jkunu qegħdin jiffurmaw ħansejħulu Championship Pool jew il-top 6 fil-waqt li il-bottom 6 Slima Wanderers, Birkirkara, Hibernians, Zabbar St. Patrick, Tax Rainbows u Mosta. Mark, l-ewwel reazzjoni tiegħek għal dan it-tmiem tal-kampjonat jekk jogħġbok? Tal-ewwel fażi tat-tieni kampjonat. Kont ngħidlek l-ewwel fażi tal-closing round. Jiena nitlaq mill-prinċipju ta' tluq. L-ebda klassifika ma tikdeb. Jiġifieri jiena nemmen u fermament nemmen jiena personali illi kif ġew maqsuma it-timijiet fit-top 6 u fil-bottom 6 kulħadd ħaq dak li ħaqqu. Jiġifieri is-saħħa tal-Ħamrun u l-Furjana qiegħda hemmhekk u ħadkun ġili tajt ħafna, Marsa Xlok fl-opinjoni tiegħi tkun staġun pożittiv ferm. Il-Belt għalkemm naqsu ħarira żgħira kkomparat mal-ewwel fażi tal-lig, xorta nemmen li ħaqhom ikunu hemmhekk. U mbagħad hemm is-sol jekk tgħidilhom hekk sorpriżi li fl-opinjoni tiegħi mhijiex imma naf li ħankomplu nitkellmu l qudiem tagħna xaru l-Gżira li fl-opinjoni tiegħi ħaqhom hemm. 3 timijiet pilastri tal-kampjonat
Malti ġifieri Sliema Birkirkara u l-Hibs. Ma tantx kellhom dan it-tieni parti tal-kampjonat Felici, Ħażabbar taħt Gilberta Jones tiebu kien naħseb naqa' troppo tardi. Ir-Rainbows ukoll rajt progress fihom, imma xorta baqgħu ankrati hemmhekk għax imbagħad titqabel anke mhux ninneħħi xejn mill-mertu tat-tim tar-Rainbows għax għandhom barranin li huma tajbin, ma mbagħad għandek il-competition ma' timijiet l-oħrajn u l-Mosta li għamlu sorpriża, ġifieri kollox għadu miftuħ. Kemm nagħti naqra aġġornament żgħir skurjaw il-Fiorentina ewwej mal-Cremonese mill-Kampjonat Taljan. Grazzi ta' dan l-aġġornament, Mark. Alfred u Konrad, l-ewwel nett merħba lura fil-programm Botta u Risposta u grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina tagħna. L-ewwel kummenti minn ħatakom ukoll. Fidejk, Fred. Fidejk, kon. Fidejk, ibda, inti ibda. Nimxu bl-alfabet, jibda Alfred. Bażikament, naħseb illi rajna tieni part, l-ewwel parti tat-tieni round. Interessanti għal raġuni li kien hemm bdil sinonimu, bdil li irrifletta anka l-inkonsistenza ta' ċertu clubs. Tajjeb li ngħidu li kemm Birkirkara u kemm Sliema kienu żewġ timijiet illi kienu inkonsistenti, jekk tara wkoll kemm Sliema, kemm Birkirkara u anke Hibernians semmejtu Pilastri huma tliet clubs illi bidlu l-coaches, saħansitra anke Birkirkara bidlu għat-tieni darba. Min-naħa l-oħra wkoll fejn kellna bdil ta' coaches ukoll kemm minna x-Xar u l-Gżira, però il-bidla kienet pożittiva. Naħseb illi l-unika bidla li ma kellux ċans ma kellniex ċans naraw il-pożittività tagħha kienet dik ta' Birkirkara għaliex titkellem fuq il-bidla tal-Hibs, il-Hibs bidlu, imma ovvjament baqa' Andrea Ġus kien ilu mill-bidu tal-istaġun hemmhekk allura baqa' jaħdem ovvjament biddel xi filosofija tiegħu imma baqa' hemmhekk. Allura kien hemm dak iċ-ċans. Naħa l-oħra ta' Birkirkara ma kellux ċans Paul Zammit. Min-naħa l-oħra qed naraw qed insegwu kampjonat għal darb'oħra iddominat, round iddominat, iddominat mhux għax fil-punti, iddominat mill-prestazzjonijiet u mill-prestazzjonijiet ta' Florjana. Florjana li għal darb'oħra qed juru għal raba' 5 kampjonat infila illi huma denji ta' challengers assoluti għal kampjonat. Dubju ta' xejn ma tistax ma semmix lil Marsa Xlok illi jiena dejjem ngħid pubblikament illi huma s-Cinderella ta' dan il-kampjonat Malti għaliex nemmen li kwiti dejjem behind closed doors, ħafna inqas torbju u ħafna fatti. Fl-aħħar mhux l-inqas naħseb il-Hamrun Spartans it-tim illi jien fl-opinjoni tiegħi li huwa ħarira roller coaster għaliex ma nastax nifhem għalli ma raġuni tibdel dik il-kwantità ta' barranin kampjonat meta kon għaddej tajjeb, kont għaddej anka għamlu prestazzjonijiet tajba anka fl-Ewropa rridu ngħidu, imma mbagħad meta ġew għassiwilno rridu ngħidu diġà nqalgħu minn tliet tazzi importanti, dik tal-Jubilee Cup, dik tas-Super Cup u anke tal-FA Trophy. Ma ninsewx illi dawn huma tazzi li Hamrun Spartans kienu fl-oġġettiv tagħhom. Naħseb illi dik kienet falliment wisq aktar il-prestazzjonijiet li qegħdin jagħmlu għajr il-prestazzjoni li jagħmlu ma' Birkirkara illi kienet rebħa meritata ta' 3-0 u kienu superjuri, per ma naħsibx illi il-prestazzjonijiet l-aħħar 4-5 logħbiet u anke din l-aħħar waħda aktar u aktar ma Mosta naħseb illi hemm dik naqra bozza ħamra
naħseb illi ta' min jixtarru jgħid għaliex dal-bdil kollu ta' players. Ma ninsewx ukoll li fil-formazzjoni inizjali tal-aħħar logħba rajna lil Joseph Imbong addirittura l-striker prinċipali fin-nofs ma' tliet strikers, ġifieri hemmhekk turi wkoll in-nuqqas mhux għax lab Joseph Imbong aħna nafu li għandu rwolijiet oħra effettivi aktar minn dak ir-rwol. Naħseb illi all in all dal-kampjonat qiegħed joffri eċitament illi jista' jisarraf għal sorpriżi illi forsi ma tantx qegħdin nitkellmu fuqhom. Konrad. Mela ħankun telegrafiku. It-timijiet li bidlu l-coach u nexxiet il-bidla Zira, Naxxar, Zabbar, rajna kambjament fir-riżultati. Għal-truwek minn bidel kmini rajna wkoll bidla mill-bottom 6 ta' top 6 mill-ewwel fażi għat-tieni fażi. Qed nirreferi għal biċċa xogħol kbira qed jagħmel Derin ma' Gżira, biċċa xogħol tajba ħafna biex ma rridx eċċellenti qed jagħmel Winston ma' Naxxar. U l-biċċa xogħol tajba wkoll qed jagħmel Gilbert ma' Zabbar. Minna l-oħra 3 timijiet oħra li bidlu l-coach, sfortunatament il-bidla li xtaqu ma ġietx u jiena personalment nisab diżappuntat ħafna li daw 3 timijiet ħajlabu mal-bottom 6. Nirreferi għal Slima, Ħajben Jinsu u Birkirkara. Diżappuntat għal punt li jekk irid nara futbol eċitanti normalment logħba Birkirkara belt kif tħamru huma n-nies li jiġbdu u l-battimiet li jiġbdu u l-lobit li jiġbdu l-interess, però daw it-tlieta ma jnexxihomx jagħmluha u naħseb jien demertu tagħhom u ma jħarsu ma jwaħlu naħseb l-inkonsistenza li semma Alfred kienet tispikka fi daw it-tliet timijiet kontra il-konsistenza tal-Gżira u Naxxar li il-konsistenza u baqgħu jiġbru l-punti logħba wara l-oħra waslethom fejn waslethom. Floriana ma naħseb li sorpriża, tim mibni fil-laqal ħafna, coach bravu, għandhom players li ħafna kienu qed jgħidu li qabdu id-decline bħalissa qed ikunu players mill-aħjar, tipo Dunstan, Jake, Bierman, naħseb qed iġorru t-tim bis-saħħa u bil-kwalità tagħhom, ovvjament immeċċjati minn barranin ta' livell. Ħamrun ukoll ngħid li diżappuntat għax għall-iskwadra li għandhom, għall-kwalità ta' Malti li għandhom u għall-kwalità ta' barranin. Ma konx nistenna jispiċċaw dil-fażi t-tieni, però jien ukoll ngħid il-coach tagħhom kien eċċellenti għall-Ewropa fejn irid jilqgħu jilgħab bil-kontrattak meta jiġi biex jimponi l-logħba tiegħu fil-lik Malti iddiżappuntani ħafna. Mhux l-ewwel darba li rajt lobbit tal-Ħamrun jagħmel is-substitutions u timmu lura flok il-qudiem bis-substitutions. Ġifieri forsi hemmhekk kienet ftit it-tifħir kollu li tajni fil-lob tal-Ewropa ma nistax inġorru għal ġara fil-kampjonat u barra l-kampjonat fil-kompetizzjoni l-oħra bħal Jubilee Cup u l-FA Trophy. Marsa Xlok, tim mimli bi players t-esperjenza, coach bravissimu, coach pragmatiku, ma jippruvax jagħmel affarijiet li jaqilbu li ħarbtu t-tim. Jiena naraħ coach li kapaċi joħroġ l-aħjar mill-aħjar tal-players li kollu. U l-pożizzjoni tagħhom fil-klassifika naħseb tirrifletti dan. Tal-xienu mosta naħseb kienu diżappunt għalkemm spiċċaw fuq nota tajba li forsi ma tantx bidlet is-sitwazzjoni tagħhom. Tal-xien għamlu improvement bil-barran li bidlu, però fis-96 minuta it-tama li kellhom li jkunu within reach ma' Zabbar fis-96 minuta u jkolli ngħid waħda mill-affarijiet li bidel Gilbert li t-tim ta' Zabbar jippressaw jagħmlu iktar fihom infushom kienu għamlu fażi fejn jaqlogo u l-logħba sa spiċċat. Anke jaqlogo wara xar minuti kwarta jaqgħu qalbhom. Ma' Gilbert jien meta nagħtu ġiex lobbyt ma nħabbru mal-belt il-players labu. Kull tekel kienet isa l-aħħar tekel ta' ħajjithom. U hemmhekk forsi
il-kapaċità ta' Gilbert li ġelhom jerġgħu jibdew jemmnu fil-kapaċitajiet tagħhom. Fuq Gilbert u daġa kelli l-okkażjoni ngħidha, Gilbert forsi meta kien Malta xu Gilbert Aġus kienu jinfetħu l-bibien għax u Gilbert Aġus. Meta mar jikkoċa barra ħadd ma kien jaf minnu Gilbert u li għamel hemm għax wera li hu kapaċi. Issa, l-esperjenza ta' Gilbert fil-futbol Malti, il-bravura tiegħu blas l-esperjenza li ġabar mill-Indonezja, naħseb li tista' tagħmlu wieħed mill-aqwa coaches għall-futur Maltin. Tajb ħafna, mela, għadna u ġa diskussjoni għaddejja fuq il-comment section tagħna, ma sa senatu spazju wkoll l-segwaċi tagħna żjed tard, ħalli forsi nitkellmu fuq xi punti li għandi jiena. Mela, Florjana fil-quċċata Hamrun Sport 60. Taħsbu li din is-sitwazzjoni tirrispetta l-vera valuri li għandna fil-kawnt bħalissa? Nibda jien? Għaj naqsmuhom l-ewwel l-apertura u l-klawżura. Fl-apertura naħseb konserek nifukaw iktar fuq din it-tieni fuq dan. Le ma għax l-ewwel xi ħadd qal li l-klassifika ma tikdibx. Imma issa għandna tnejn klassifiċi għandna tnejn. Tal-apertura kien ħaqhom il-Ħamrun, dal-fażi kien ħaqhom il-Furjana. Naħseb il-klassifika f'dil fażi ma kitbitx il-pożizzjonijiet kollha li hemm tal-klabs. Ġifieri naħseb ilu Furjana kien ħaqhom, naħseb uraw l-aħjar futbol, uraw konsistenza u mhux qegħdin punti ħafna iktar minn hemm gow tal-Ħamrun li għazbal tal-gow fl-aħħar u l-gow li qalu nhar is-sibt fl-aħħar għax kieku distakkara kemm ikbar. Mela, Alfred, Mark, ma nafx xi trid iżid xi ħaġa. Jiena t-tweġiba tiegħi għal din mistoqsija hija iva għax Florjana ġifieri jimmeri tagħhom li qegħdin hemmhekk. Li rrid inkompli nżid u illi forsi ħafna jgħidux il-Furjana jaslu fl-aħħar u dejjem ma jagħmluhiex. Imma l-fatt li għandek tim li sena wara sena u għal-challenger daw fl-aħħar mill-aħħar għalkemm taħt coach qegħdin differenti dis-sena li wera il-bravuri tiegħu. Dejjem il-plejers li hemmhekk jakkumulaw l-esperjenza. U l-iktar ħaġa li qed nammira fit-tim tal-Furjana hija li n-nukleju tal-plejers Maltin li hemm forsi kif xatt Milana Konrad qal forsi ħasbu li setgħu jaqbdu d-decline minħabba forsi l-età tagħhom. Anzi qed jarfu responsabilità u hemmhekk ġib mistoqsija oħra li ma nixtieqx niftaħ f'dal programm l-importanza li jkollok bażi ta' plejers Maltin għax bej kampjonat l-apertura u l-klawsura dejjem qed jinbidlu l-barranin, imma hekk għall-inqas għandek ċertu stabilità ħanuża l-kelma diretta. Il-Ħamrun. Biex però fuq ħaġa, Mark. Li semmejt li orajt qed ikunu challengers, vera li qed ikunu dejjem hemm Florjana, ma fl-aħħar mill-aħħar li jgħod huwa li tirbaħ il-kampjonat. Mid-darba u elf. Bir-rispett kollu lejn Florjana, s'issa orajt qed ikunu dejjem hemm, però qatt jonqos dik xi ħaġa meta jiġu biex jaffaċċjaw il-Ħamrun Sport. Issiju u no bil-Malti. Dwar il-Ħamrun spjega perfettament is-sitwazzjoni. Konrad ġi ma tantx għandi x'inkompli xi ngħid fuq il-Ħamrun. Hija ħasra lihom illi kienu għaddejjin tant tajjeb u mbagħad dawk il-bidliet. Issa xorta rridu naraw fis-CU issa l-aħħar fażi ħad tkun letteralment 5 logħbiet, 5 finali għal kull tim. Punt żgħir Fred qabel kellimenti għax jien għamil qed nkun telegrafu ħallejt nota fuq il-belt. Jiena dis-sena għalkemm mhux qegħdin l-ewwel jew it-tieni jew it-tielet l-iktar tim ħadd nara li ħadd nara l-futbol tiegħu. Il-belt. Ma nafx il-logħba li jilagħbu hija logħba li toxobna ħafna. Speċjalment meta tara il-Ġej Kazzopardi dal-aħħar 3 xhur għamel qabża eċċezzjonali naħseb. Wieħed mill-iktar żgħażagħ Ġejk.
Aqqas ngħid li għadu promettenti, naħseb issa ġa stabbilixxa ruħu. Għandhom żewġ difensuri li ġabu dis-sena, Radic u Bender joġbuni ħafna, Janik Janka taħseb li hemm erba' bħalu fil-ground kull fejn tħares tara dak ix-xara u bit-toppu. Jiġri u jiena naħseb għandhom forsi m'għadux bil-livell li kien li beda bih, imma naħseb Messajas għandna dis-sena rajna naħseb l-aħjar play li rajna fil-kampjonat sadil fażi għalkemm forsi dal-aħħar m'għadux daqshekk jispikka kif kien fil-bidu, però tkun determinanti għal-belt. U meta tqis li l-fatt li dawdhom ġejjin minn promotion, semi-final ta' Trophy Repoġu bil-Cup tamplifika ħafna iktar dak kollu li qed jagħmlu li they're achieving. Infatti għandna xi kummenti wkoll Joseph Magri li qed jistenna backstage biex jidħol fit-tieni parti wkoll kitbilna Valletta FC l-aktar tim l-impressjona u dan ma jista' jmerreħ ħadd. Ovvjament qed naqra l-kummenti marbuta ma' Valletta kemm hemm domanda interessanti għal Alfred se tfawha wkoll. Mela, Martin Attard qed jgħidilna li Tejn Mikallef huwa tattikament intelligentissimu u Joseph hawnhekk kompla faħħar il-Ġejka Zoppardi li bħala Malti huwa plejer li għandna bżonn. Mela, domanda u għandna għal-kummenti li għandna issa qabel ma nkomplu nitkellmu. Mela, għandna li għandna kien qed tgħidilna Fredo l-veteran, proset u sew Martin qed isellu għal Penil ukoll. Renato Vella qed jgħidilna proset tal-programm. U mbagħad issa diskussjoni daħlet fuq Sliema Wanderers se nitkellmu fuqha iżjed tard. Mela, ħammru għal forsi komment minant Alfred fuq Valletta, naqbadna fuq Valletta, mbagħad naqbad argumenti ieħor. Valletta l-unika tim li ma semmejx fil-fatt jiena u hemm raġuni għal xiex. Fuq Valletta jiena naħseb illi Valletta kont nitkellem l-istaġun li għadda jiena mhux dal-istaġun. Jiena l-istaġun li għadda kont ngħid jekk għandna nuqqas ta' klabb f'dal kampjonat li huwa l-Valletta. Il-Valletta qegħdin ikaxkru nofs l-entużjażmu tal-kampjonat. Naħseb il-Valletta kienu għadhom u se jibqgħu it-tim illi letteralment tieħu pjaċir tkun qed issuq lejn l-istadium u taf li ħadd mur tara l-Valletta għal ħafna raġunijiet. Jiena mhux se noqgħod nitkellem fuq is-supporters għax dik hija faċli ħafna biex taraħħa, però inserta li dal-istaġun qed nara Valletta jilagħbu futbol intelligenti, allura huwa tattiku. Imma mhux medjokri fil-pjaċir li tieħu qed taraħ fil-prestazzjonijiet. Futbol sabiħ ħafna u dan huwa fatt importanti ħafna għal żewġ raġunijiet. Waħda l-intelligenza moderna ta' Tejn Mikallef illi nibqa' ngħid illi huwa parti importanti minn dawn is-suċċessi. U t-tieni ħaġa illi dan il-klabb jifforma ġi mibni b'intelligenza illi kull għalkemm m'hemmx dik l-iskwadra twila imma hemm skwadra illi tagħti il-100% f'kull dipartiment. Intom qegħdin issemmu l-Ġejka Zoppardi. Jiena nistieq nagħmel skupa u li qatt metta. Jiena Ġejka Zoppardi kien wieħed mir-raġuni għalfejn m'għadniex nikkummenta il-lob fl-MPL. U mhux ħaniddejjaq ngħidha. Min jafni viċin jaf għal xiex għaliex dili ikun hemm deċiżjoni ta' kulħadd irid jivvota għal best player u l-MVP u ikollok 3 darbiet infila Ġejka Zoppardi insertajt inkun qed nikkummenta jiena. Nagħmel eloġġju tattiku u tekniku fuq persuna u l-inserta kien Ġejka Zoppardi u daqqas biss jitqies u mbagħad kien hemm darba minnhom illi f'logħba inkredibbli
illi spiċċat xejn b'xejn illi kienet belt Ħamrun u kienet l-aħħar logħba tiegħi jiġi magħżul setter plejer tal-logħba. Jiena naħseb illi m'hemmx fejn nerġa' fejn immur iktar f'dan l-argument. Ġifieri jiena naqbel ma' min tkellem naħseb Konrad qal fuq Jacob Soppardi mhuwiex il-plejer promittenti, però huwa il-plejer lest illi biex jilab anke mal-nazzjonal. Ġalab. Ħassa li tkeċċa. Le. Ħassa ħaloba tkeċċa ħajtlef naħseb. Tini ċans. Lest li biex jilab mal-nazzjonal, fis-sens illi ikun għażla awtomatika mal-nazzjonal. Niskuża ruħi qed tisimgħu xi ħadd jgħajjataw imma hawnhekk għandi il-jun. Kont qiegħed ngħid fuq Jacob Soppardi, darba ġejt kritikat ukoll illi waqt kommentarju minn Nomad l-istilla l-istilla Jacob Soppardi. Jiena semmuli player li qed jilgħab fil-Premier Division li għandu dik l-età u li għandu dak ir-rwol u dik ir-responsabilità ta' prestazzjonijiet, ta' riżultati u ta' team illi qed jerfa' responsabilità ta' dawk is-supporters. Ġifieri naħseb illi inti meta tiġi tanalizza player individwali tittanalizza wkoll illi dan mhux qed jilgħab quddiem bir-rispett kollu lejn klabb oħra, mhux qed jilgħab quddiem 50 ruħ, qed jilgħab quddiem 1300 kull darba u hemm responsabilità ikbar. Allura hemmhekk qed jagħmel il-Jacob Soppardi flimkien ma' sħabu ta' ma' qegħdin nitkellmu fuq Jacob Soppardi. Player komplut. Inżid ukoll ma' Jacob Soppardi naqbel ħafna ma' Konrad Yannick Jankam. Yannick Jankam huwa player illi għandu self-esteem fl-opinjoni tiegħi għaliex nafu personali wkoll baxx ħafna, però Yannick Jankam qiegħed jagħti kontribut assolut lill-kampjonat Malti. Xi ħaġa li ma qbilx ma' Konrad hi illi il-coach tal-Ħamrun jagħmel substitutions u jitlef. Ma ninsewx illi kien hemm 4 logħbiet infila illi l-coach tal-Ħamrun rajt li sewwa għandu l-kwantità u mhux kwalità biss. Bidel żewġ players f'4 logħbiet infila u nserta dawk iż-żewġ players mhux bidlu biss il-logħba imma skurja huma, ġifieri substitutions azzekkati kellu wkoll. Dik biss il-pija inkompli ma li qalu sħabi. Mela, immor u għallajt li messaġ li tara minn fat li naxar minuti u għatfadar ħafna argumenti li xtaqt inħajjem volli nitlob il-kulħadd ikun naqa telegrafiku. Mela, is-sorpriżi naxxar rajsu Gżira United u l-impatt pożittiv li Winston Muscat u Darren Abdillah ħallew fit-timijiet rispettivi tagħhom. U infatti fuq hekk se norbot kumment laqal Joseph Magri fejn għal faħħar ħafna l-kapaċitajiet ta' Winston Muscat u kumment naħseb mistenni minn il-ħabib tagħna Martin Attard li qed jgħid nixtieq nemmen f'Cinderella Story imma xorta nara diffiċli immens. Taħsbu li għandi nemmen fiha? Stenna x'għandu żewġ sejjer għaddejjin Cinderella Martin Attard. Il-Liku Trophy, ġifieri kont waħda temmen. Naħseb qed nitkellmu fuq il-kampjonat għalhekk semma Cinderella Story. Mela, ħanibda minn Mark għaliex kien naqra kwiet fuq is-sorpriżi naxxar Gżira u mbagħad kumment minn Konrad. Qabel nwieġbek kemm ngħid li spiċċat l-ewwel taqsima l-Fjorentina tirbut ngħid b'xejn. Dak aġġornament. Issa xtaħad bejn Konrad u Alfred qal min għamel il-bidliet iktar kmin, minn għalija Konrad qal irnexxielu jiġu mat-top 6. Issa il-fatt illi Winston Muscat ma naxxar Winston Muscat nafu x'kapaċitajiet għandu għax jekk biss propja mhux għażmien il-perjod kien hemm mela tal Żabbar. U xorta raw bidla, però il-coaches li rnexxew ibidlu l-andament tat-tim u l-coaches li ma rnexxewx iktar fil-tomek jien. Eżatt, fuq dak l-argument. Issa, hekk inħarsu biss lejn l-istaġun li għadda mal-Ħamrun, Winston ukoll daħal lejn l-aħħar u rnexxielu jirbaħ il-kampjonat f'dak il-pressure li kien hemm. Ġifieri l-abiltajiet tiegħu hemm medin u kien diġà ma' naxxar, ġifieri xi ftit jowis jaf kif jaħdem il-mekkaniżmu
tal-klab naxxari. Irnexxielhom anke jazzekkaw il-plejers barranin, ġifieri li għandek inti 8 minn 11 il-barrani taffetwa ħafna li inti nexxilek tazzekka il-barranin u xi ħaġa li dik qed iġib il-kampjonat livell, ma naħrab minn dak l-argument. Ġifieri, u l-fatt li anke għadhom qed jiġġieldu fit-trof issa tiġix tgħidli għax forsi insertaw fuq in-naħa fejn hemm iktar oppożizzjoni forsi mhux daqshekk qawwija, il-fatt jaqbgħu li huma jagħmlu il-progress. Rigward il-Gżira, Darren Abdullah jafsow il-Gżira xħobb sieklu, kien magħhom jekk mhux se żball darbtej oħra qabel. Il-Gżira fl-opinjoni tiegħi ukoll qed iħarsu il-qudiem anke f'investiment ta' plejers Maltin ta' taħt l-Under 21. Reċentament kont qed naqra la nafħadu qasħajdu ġiex plejers tal-Under 21. Biss però ukoll qed juri ġifieri li qed fit-triq it-tajba, ġifieri dawn il-bidliet swew bil-bosta. Konrad. Mela, nitkellem għax kwa jaħsbu li nitkellem għax ħabib tiegħi, ma jiena ħafna minn ħabib tiegħi, imma l-bravura ta' Winston issa m'għadix sorpriża li jagħmel sena oħra mal-Ħamrun. U li nexxu li jagħmel dis-sena mal-Naxxar. L-lum irridu ngħidu li Winston coach li issa ilu fix-xena tal-coaching Malti diversi snin. Forsi fil-bidu li coach timijiet tal-Premier, forsi jagħmel ċertu żbalji, imma l-kapaċità tiegħu li tgħallem minnhom. Min jafu naħseb għal Fred jafu iktar minni, jipprepara tajjeb ħafna għal kull logħba. Winston iffissat fuq it-tattika, fuq it-tajb tat-tim tiegħu, fuq id-difetti tat-tim ieħor, fuq kif jilgħab it-tim ieħor, jistudja għax-xara logħba. U forsi l-kapaċità tiegħu hija dik li kapaċi jipprepara għal kull logħba skont l-avversarju. U hemmhekk bej il-knowledge tiegħu tal-futbol Malti, bej l-esperjenza li bena mat-timijiet li kien, issa wasal biex ikun wieħed mill-coaches li jista' jbiddel l-andament tat-tim tal-PM li jkunx il-Ħamru passana li tiġildu għal-kampjonat. U jkunx naxxa li kienu fi problema tal-relegation u f'daqqa waħda tellaħħom. Hemmhekk qed juri u ma naħsibx li kombinazzjoni. Marsa Xlok, ippermettili, Marsa Xlok marru fl-Ewropa wara ma nafx kemm il-sena. U koll, it-tielet ħiddi kienet. U dikinhar il-bidu ħażin fil-kampjonat ta' Marsa Xlok kien għax tant preparaw kmieni għall-Ewropa. Kien ġej minn bidu tajjeb fl-Ewropa. Eżatt, imma il-problema kien tant preparaw kmieni biex jippikjaw għall-lob tal-Ewropa li nqalgħu kienu go fl-edit time, jekk mhux se żball, għax kienu jgħaddu. U mbagħad kellhom waqfa u inti plejer mhux switch tgħidlu issa tfija l-4 ġimgħat sakemm beda l-kampjonat u hemmhekk naħseb tilfu naqra ir-ritmu. Però li għadek akwa passat. Gżira il-bravura ta' Derin. Plus li fil-Gżira reġa' daħal b'interess kbir Charlon Paċ u għamel ċertu investimenti. Marlon ukoll, Marlon Gallia bħala team manager, ġifieri reġgħu naqdu it-tlet persuni li kienu wara forsi is-suċċess ta' Gżira fis-snin li għaddew u tliet reġgħu daħlu b'entużjażmu. U bravura oħra li qed jagħmel Derin hija li għandu diversi players żgħażagħ jilagħbu regolari, fil-fatt qegħdin majtin mal-under 21 mhux se żball, u daw iktarhom jilagħbu ma tgħidx li għandu 19, 20, 21, jilagħbu daqs li kieku players li ilhom jilagħbu snin twal. Il-kapten tagħhom biex inkompli fuq li qed tgħid inti Konrad kont qed nara l-logħba tal-Gżira, edat għandu 21 possibbli. Għax ir-responsabilità u l-maturità li wera Andrew nsejt tkun jom. Andrew Borġ, għalkemm hu mhux il-kaptan propju, il-kaptan propju. Imma kif fil-logħba li rajthom jilagħbu kien il-kapten jekk għax Gabriel Menz qiegħed assenti. Imma impressjonani, da 21 għandu jew iktar. Labu, kemm Andy Borg u kemm Brooklyn Borg, it-tnejn labu games diġà għandhom 21 years li qed jgħid
li qed jgħid kemm Marku anke Konrad, din hija opportunità li ngħatat minn għax din noqogħdu attenti meta nitkellmu fuq il-Maltin u l-barranin. Jiena meta nitkellmu fuq il-Maltin jien nemmen li kull Malti tajjeb għandu l-opportunità li jilgħab dal-kampjonat. Jiena fl-opinjoni tiegħi jekk plejer Malti huwa ta' livell illi jippretendi li jkun mal-nazzjonal, mela allura l-ebda barrani ġo Malta mhux se jfixklu. U din hija prova ċara ta' kemm gżira taw opportunità dawn iż-żewġ żgħażagħ illi mhux ċajta ta' 21 sena mitloba tafx x'qegħdin ngħidu ġol Premier Division, ġifieri u xlobiet ma ninsewx ta' li qabel is-season li għadda il-gżira kienu dejjem jiċċallinġjaw u daħlu fl-Ewropa. U dejjem jiċċallinġjaw fl-aqwa postijiet. Ġifieri, da mhux qegħdin nitkellmu fuq klabb li tela kull rispett lej klabs mhux ħasemmilha u niżel. Qed tifhem, ġifieri hija opportunità li kien kapaċi qed ngħidlek kien kapaċi hands down jagħmilha biss il-klabb tal-Gżira. Però hemm klabb oħra. Hemm klabb oħra wkoll li għandhom żgħażagħ illi huma semmejna għandna kif semmejna il-Valletta. Ġejka Zoppardi, nsemmu. Jiena pereżempju tal-Ħamrun xejżin għalija. Qed naraw l-iktar attakkanti perikolużi fil-kampjonat jinbena. Xejżin Xejn tajba ma jiddajaqx id-dribilja, ma jiddajaqx ix-xutja. Ħanejdlek. U għam id-defensur tal-Ħamruna u x'ismu bħalissa. Sven Sherry. Sven Sherry qed ikun eċċellenti wkoll. Għandek il-Sven Sherry u Xejżin Attal, però Xejżin Attal mhux illum. Xejżin Attal żewġ staġuni ilu kien mal-Gudja misluf. Jiena pubblikament fid-diretta kelli persuna tal-Ħamrun għatlu da postu is-season li ġej mal-Ħamrun. Kont diġà qed insegwih mal-Gudja, da Xejżin ma kontx għadni nafu mal-Ħamrun. Il-Xejżin niftakru ilha fl-Under 10. Inti jiena ma kunx mhux hekk. Ġifieri dawn huma timijiet li qed jagħtu ċans. Qed jagħtu ċans li żgħażagħ tagħna. Jien nieħu pjaċir nara il-lista għalkemm xtaqt li nara isem ieħor jew tnejn tajjeb illi ngħidu fil-lista flok ħadd ieħor, imma li tara l-Xejżin Attal, li tara l-Ġejka Zoppardi. Jiena naħseb illi sejrin x'imkien. Ejwa, naħseb sejrin x'imkien. Mela, kull ma tfadlilna 180 sekonda, Alfred, u xtaqt li forsi neħdu noħġu kumment minn għandek fil-qosor rigward Simo Wonders, Birkirkara u Hibernians li daw se jilagħbu fil-kampjonat tal-aħħar sitta. Taħsibx li dan il-fattur ser jagħmel il-kampjonat tal-bottom 6 aktar interessanti? Ħanejdlek, naħseb iktar mill-bottom 6 interessanti. Iktar titkellem fuq il-klabs jien għalija Sliema huwa diżappunt assolut, diżappunt għar-raġuni u jekk ngħid diżappunt assolut qed nagħmel pjaċir u onur lid-diriġenti għaliex dawn naf x'għamlu kemm fawissu kemm issa f'Jannar l-isforzi li jagħmlu biex iġibu din l-iskwadra. Ġifieri kampjonat mitluf, l-istess għal Hibernians għajr li huwa kampjonat li rebħu is-Super Cup il-kampjonat mitluf, bin-naħa l-oħra Birkirkara għadhom jistgħu jisalvaw l-istaġun għaliex qegħdin fis-semifinali ovvjament tal-FA Trophy u ma ninsewx illi kemm Birkirkara kemm Naxxar u kemm Gżira jistgħu jkunu r-raba' tim illi jidħol fil-lista tal-Ewropa qed ngħid hekk ma semmejtx il-Valletta għax il-Valletta qegħdin iktar viċin illi jistgħu jagħmluha fil-kampjonat, però ma jfissirx illi jagħmluha diġà. Tajjeb ħafna, mela, nixtieq li nkomplu għaddej minn din diskussjoni xi diskussjoni interessanti biss il-ħin allokat għal parti tal-programm. Punt żgħir, jien naħseb il-bottom 6, bottom 6, mhux dawk it-tletin mhux ħamlu iktar interessanti bil-kontra. Għax dawn f'sitwazzjoni jekk jirbħu logħba kull wieħed jistgħu għandhom 4 logħbiet bl-interess kważi. Il-ġlieda iktar bejn żabbar tal-xin
min jekkux starxil ħajrquhom jew le. Għalhekk qed il-biraħ dak il-gol fil-96 minute id-draw ta' nifsi iktar il-ħazzabbar. Mela, grazzi Konrad, grazzi Grazzi lilek. u Grazzi grazzi lilek tal-li ukoll. Nsallu lilkom u għal din l-beret il-parti jismana tal-programm. bid-dar. Semmaru waqfa qasira ta' reklami, ibqaw Nsallukom. magħna il għaliex fit-tieni parti ħajidħlu Roberto De Brincat u jidħol Joseph Magri, se nitkellmu fuq il-futbol internazzjonali, għandna ħafna argument xin diskutu. Għalissa, però, tazza ilma fil-każ tiegħi u immorru għal reklami ibqaw magħna għaliex dalwaqt se nkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa għandna panel kompletament differenti u xorta għadna ħedġulkom biex tkomplu segwu l-programm tagħna. Issa ħan nitkellmu ftit fuq futbol internazzjonali, daħlu wkoll Roberto De Brincat u Joseph Magri, insellmilkom sinjuri l-ewwel. Nsellim lek Antonello, nsellim il-Roberto. Roberto, Sellimlek Antonello, Joseph u dawk kollha li seguna. mela, jiena għal din il-parti tal-programm nixtieq li nibdew nitkellmu naqra fuq il-futbol Taljan qabel ma mbagħad nagħmlu spazju żgħir għal dak li huwa il-kampjonat il-UEFA Champions League, anzi li ser nitkellmu li ser jkollna f'nofs il-ġimgħa ta' min ukoll nagħmel diġà aċċenn minn issa. Ġimgħa d-dieħla il-programm Botta u Risposta se jxaddar it-tlieta mhux it-tnejn, it-tlieta 24 fl-istess ħin
u l-ħsieb tagħna għalmen huwa li jkun iddedikat kollu il-futbol Ingliż anke biex nagħtu kien hemm ukoll ċertu segwaċi tagħna li lmentaw li ma tantx qed nagħtu każ il-futbol Ingliż benesi il-ġimgħa d-dieħla il-ħsieb tagħna hu li jkun programm kollu dedikat il-Premier League. Hemm ukoll il-finali tal-Carabao Cup bejn Arsenal u Manchester City, stidinna ż-żewġ klabs rispettivi biex jattendu għal dan il-programm, nisperaw li jaċċettaw. U mbagħad ħanitkellmu fuq il-Premier League Ingliż, se għandna żgur rappreżentanza mill-Leeds United Supporters Club, nisperaw li nsibu supporters ta' Tottenham u għandna wkoll supporters ta' Manchester United li deħlin. Però ħanibdew nitkellmu fuq dak li ġara fl-Italja fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. U se nurikom ir-riżultati fil-grafika u l-iktar ħaġa li tispikka huma naħseb 3 riżultati. Id-draw ta' Inter ma' Atalanta, it-telfa ta' Milan għand Lazio u ir-rebħa ta' Como kontra Roma. Riżultati oħra, il-Pisa rebħet mal-Cagliari, Napoli terbaħ ma' Lecce, Bologna rebħa minima ġewwa Sassuolo, l-istess ħaġa Juventus kontra Udinese, Genova terbaħ barra minn dara fil-Bentegodi u Torino illi terbaħ 4-1 kontra il-tim ta' Parma. Ħarsa wkoll lejn il-klassifika id-distak jitla għal 8 punti fil-quċċata filwaqt li Como qegħdin ir-raba' b'54 u mbagħad so on and so forth it-timiet ovvjament bil-vantaġġ doppju ta' Fiorentina. Issa Fiorentina titla b'28, Cremonese li qiegħda b'24. Biss nibdew billi biex naqrabu bil-kronoloġika u nibdew bis-Sibt. Inter illi ġabu draw li fil-fema tiegħi u mhux qed nitkellem biss bħala supporter ta' Inter hawnhekk jiena naħseb li kien naqa' kontroversjali għalkemm hemm l-għalkemm il-wirja ta' ċertu plejers qed tkun diżappuntanti ħafna. L-ewwel domanda forsi għandi għalikom hija kemm taħsbu li huma ġustifikati l-ilmenti tal-kamp interesta fuq l-arbitraġġ ta' Manganiello. Joseph ibn inti, u mbagħad nieħu l-opinjoni tal-Robert. L-ewwel nett nerġa' nsellem Antonello nsellem Roberto. Mela ħanejlek waħda, inti qed ngħidu l-verità sajna kulħadd jaf fejn nistajdja tim mal-Milan, però r-realtà naħseb illi jiena Inter ġew. Mhux ħanejt misruq 3 punti, ovvjament li jkun għataw il-penalti ħadd ma tista' tgħix kien jiġri, però naħseb il-penalti ġie mċaħħad ċar. X'na penalti l-aħħar minuta għalli jekk kellu jkun. Jekk ngħidu fuq il-gowl, ngħidlek li huwa 50-50 għax onestament taraħ mill-bot tgħid illi Dumfries ġie mbuttat. Però mbagħad taraħ iktar viċin iktar tgħid illi żelaq. Pero asmani, pero dal-weekend rajna ħafna żbalji fil-VAR. Onestament, qed nitkellmu fuq nhar is-Sibt, ħanaqbes naqra. Juventus kellhom gowl imħassar, it-tieni gowl għalija ma kellux jitħassar ta' Konsejsaw ġifieri, dak għalija tħassar ukoll. U l-bieraħ fil-għaxija. Qed fakkarna wkoll f'kumment li bat li Mark wara l-logħba rigward l-istess. U onestament, issa l-bieraħ ħankellem fuq Lazio, mela Lazio ma serqu definitivament xejn. Ħankellmu settat fuq Lazio. Leb, naħseb fuq rigward Inter naħseb forzi onestament l-iktar kieku jien eżempju naħseb l-iktar plejer li s'issa qed jiddar punta naħseb huwa Marcus Thuram. Minix qed naraħ. Issa jew għax forsi marlu l-entużjażmu ta' kif ġie, però jekk tikkumpara naħseb il-ġi staġuni li għaddew fejn kien naħseb biċċa mis-sisla interista naħseb da season ma rajniex il-Marcus Thuram milli naraw qabel. Jiena mhux ħankun sorpriż jekk tintemm l-avventura ta' Marcus Thuram ma' Inter fl-aħħar ta' l-istaġun. Però naħseb illi kemm id-darba qara ħabib tagħna Roberto hawnhekk u kemm id-darba qed intu wettajn u nerġa' jiena naħseb is-sitwazzjoni tal-VAR iktar il-futbol Taljan tefatu kif jgħid il-Malti minn ġotta għal ġonnar. Le, fuq Thuram wara l-inġeri ma kienx ma mhuwiex it-Thuram li konna nafu aħna. Jiena personali plejer ieħor illi qed nistennejt ħafna minnhom dis-sena
mu qed jagħmel assolutament xejn u għalhekk irid indaħħal Roberto fil-kredu wkoll. Huwa Barella li personalment l-unika ħaġa li niftakar fuq fih nhar is-sibt il-mod kif beda jissupervjax kiefu qalaw, jiġifieri vera l-infutu players sin, imma hemm ċertu players ukoll li jien qed nara li mhumiex qed jerfgħu responsabbilta kif suppost. Robert, kummenti fuq l-arbitrat? Antonello, minuta żejra, però ma rridux ninsew fatt fuq il-kamp interista, Opinjoni tiegħi il-wirjiet tajbin li qed ikollu Pio Esposito. Iva, u dik jista' jkun ukoll huwa fattura għalfejn Turam issu naqqas ir-rendiment. Ħallu dokument minn Roberto Joseph ħalli nsimha leħnu wkoll. Issa Fimni, jiena ovvjament kien hemm deċiżjonijiet kontroversjali u naħseb daw tiseħħu kull ġimgħa. Naħseb il-penalty għall-Inter kien, biex inkun onest, ġifieri li hu tagħhom. Però jiena naħseb dawn kollha jikkonfermaw il-livell baxx li hemm fir-refereeing Taljan. Għax deċiżjonijiet minn ġimgħa l-oħra li mhumiex konsistenti, azzjoni simili f'logħba tiġi interpretata kompletament differenti ġimgħa wara, u dan qed ikompli juri sfortunatament il-livell li waqa' fih il-futbol Taljan. Niftakru l-Italja referees bħal Pairetto, bħal Lobello, bħal Collina li kienu lejra tad-dinja, u llum nistgħu ngħidu kulħadd jidħak u joxa bid-deċiżjonijiet li qed jieħdu r-referees l-Italja. Jien naħseb li mhux sorpriż da, għax mhuwiex biss il-livell ta' players fil-futbol Taljan li mallura, anke refereeing, u dan juri li hemm falliment totali sfortunatament. Hawnhekk ħanoħodnu spunt minn dak li qed tgħid Roberto. Taħseb illi forsi wasal li jkun hemm il-miljun rivoluzzjoni fil-tmexxija ta' referees? Attwalment hemm Gianluca Rocchi qed imexxi. Jiena naħseb li hemm bżonn rivoluzzjoni fil-futbol komplett Taljan, mhux fir-referees biss. Ġifieri biżżejjed wieħed jara l-riżultati li tikseb in-nazzjonal u t-timijiet fl-Ewropa biex jinduna li l-futbol Taljan mar mit-sena lura. Jiena naħseb li hemm bżonn il-klabs Taljani ipoġġu bil-qiegħda, ifasslu strateġija kif il-futbol Taljan se jerġgħu jolluh u jiġi wieħed prinċipali fl-Ewropa u fid-dinja, u ovvjament irid ikun hemm diviżjoni bejn il-futbol u bejn l-istat. Ma jistax ikun l-istat jibqa' jikkontrolla l-klabs tal-futbol billi ma jtihomx l-art biex ikollhom l-istadium tagħhom, għax dik hija fattur naħseb jiena wieħed mill-iktar fatturi importanti qed iżomm il-klabs Taljani lura meta komparat ma' timijiet oħra Ewropej. Però naħseb il-futbol Taljan ngħidu sa Calciopoli kien lejjera tad-dinja. Illum sar kif tajt it-Taljani Is-circus. Barzelletta. Kulħadd jitnejjel bil-futbol Taljan, mhix sorpriża li l-aqwa players qed jippreferu jmorru kampjonati oħra, u għalhekk naħseb li l-klabs Taljani hemm bżonn ipoġġu bil-qiegħda u jiddiskutu bis-serjetà pjan kif ħajerġgħu jollu l-futbol Taljan għal dak li jixraqlu. Biex ngħid xi ħaġa fuq l-Inter, ifhimni, jiena naħseb li mhux ħanneħħi d-dimertu għall-Inter però naħseb it-timijiet l-oħra ma jgħidux jirbħu l-kampjonat. Għax bir-riżultati li qed jiksbu Inter kieku kien hemm tim jew tnejn oħra li kienu konsistenti, l-Inter ma jinsabux fl-ewwel post tal-kampjonat. Apparti Di Marco li naħseb dis-sena ikollu l-aqwa staġun kemm ilu mal-Inter, players oħra fundamentali kif qed inti Antonello, ir-rendiment tagħhom naqas ħafna. U dan huwa fattur. Plus li Inter kif dejjem għedna, apparti dik il-logħba kontroversjali kontra Juventus, ma rebħux konfronti diretti oħra. U di mhux normali għal klabb li biex jirbaħ il-kampjonat ma jirbaħx konfronti diretti. Jiġifieri xi ħaġa ħażina hemm. Però ma naqbilx miegħek u ma rridux ninsew ħaġa.
Inter sissa minn 29 logħba rebħu 22. Jiġifieri naħseb li xi ħaġa tajba fil-kamp Inter ta' hemm. Biss biex issa nduru fuq ix-xaqliba l-oħra ta' Duomo, il-Milan kellhom iċ-ċans li jiġu 5 taħt Inter possibilità li qabel ma n-nerazzurri jinżlu jilagħbu l-ħadd filgħaxija Firenze id-distak ikun ta' 2, però Isaacsen tal-Lazio kellu ħsibijiet oħra, Joseph. Le, fim l-ewwel nett naqbel eżattament kollox kif qal Roberto, se jiena kulħadd jaf għandu l darbek li jiena dejjem ngħid mhux għax jiena mdejjaq li jemma talaq xejn, però jiena dejjem ngħid li kieku jkellim nerġa' ntwieled ġieli nażel inkun Taljan daqskemm inħobb l-Italja bħala kultura bħala sorta Taljana hawnhekk, però it-tim ta' Milan ħanejtek għadda minn fażi li xtara l-art 40 minut u l-permess ma ħareġx. U kemm nagħmelna appunt ħalli ndaħħal naqra biċċa minn negozju marketing. It-Taljan hemm burokrazija kbira fl-Italja u didu naqblu magħha. Issa dan ma jridux jifhmu. Darba Luka Serafina qal ħaġa meta ġimgħata jiena kellimtu u kien qalilna hekk. Jekk Milan joħorġu l-permess tal-ground, kif iqgħidu l-ewwel ġebla, jiġu 10 arab jixtru l-Milan. Jiġifieri jekk l-Italja neħu il-mentalità kera, joqorbu iktar investituri lejn l-Italja. Sewwa? U minn hemm jibdew l-futbol Taljan. Issa rigward Milan li ħanejlek il-bieraħ Lazio ma sarqu xejn, ir-rebħa tagħhom kienet meritata, għalkemm fit-tieni ħaf Milan konna naħseb kellna iktar ċansis fejn ġibna drop, pressajn iktar. Naħseb ħaġa ta' disappunt kif l-Inter għandhom Turam il-Milan għandhom il-lejaw. Dis-sena s'issa ma kienx hemm daqshekk logħob l-impressjona, sa forsi għax mhux jilgħab f'postu u hekk. Minkejja li l-gowl li tħassar ta' Milan għalija kien dubjuż għax l-ewwel li ma rajt ħabat majdejn il-plejer ta' Lazio, però xorta dik jekk tittiġi tal-kampjonat dik mhix logħba. Għal kontra ta' Inter, Milan naħseb konfront diretti ma tilfux wieħed. Jiġifieri mal-Inter rebħu derbis mal-Juventus u mar-Roma rebħaw telfa, mal-Komodro rebħa ġifieri konfront diretti il-Milan ma tilfux, però mbagħad niġu ma' timiet iż-żgħar bħal Pisa, Fiorentina, Cremonese, Parma, Lazio mhux għaddej minn xi mument tajjeb. Tispiċċa tiklef ma' daw it-timijiet jiena għalija naħseb Milan dis-sena kellhom ikunu l-iktar tim li kellu jiċċellinġja l-Inter u naħseb mhux għax rebħuh l-Inter, naħseb illi kramew il-Milan. Ġifieri fil-ferma tiegħek Joseph. Kampjonat mitmum. Ifhimni, kull ma temt minn puntu baqa' xi 9 jew 10 logħbiet. Jiġifieri 9 logħbiet, jiġifieri 27 punt, jiġifieri li matematikament għadu mhux magħluq jista' jkun kollox tirġesa l-barkun. Però naħseb illi hija diffiċli però ħankun onest miegħek. Ikolli ngħidlek jekk hix diffiċli jew leqija, però jien personali għadni mniex daqshekk qalbi maqtuwa, ħankun onest ġifieri. Jiġifieri kieku eżempju rebħu Inter is-sibt li għadda u kienu jiġu 10 punti jerġgħu kont ngħidlek issa żgur jmin li huwa magħluq. Però naħseb 8 punti ovvjament l-Inter issa għandhom Fiorentina, Como u Roma wara xulxin. Eżatt, ġari. Għandhom Torino, Napoli u Udinese. Jiġifieri Napoli jisom reġgħu sabu l-forma tagħhom. Minkejja li batew kontra Lecce. U ġifieri Milan għandhom ħaġa oħra, l-Milan trid tgħid ħaġa rridu ngħiduha. Iġġiex logħob illi hemm it-tliet logħbiet illi tilfu x'kellhom komuni ton. Ir-Rabjon jeqes, Rabjo fit-tim jagħmellek differenza kbira anke l-fatt li għandhom gabbja fuq wara difensuri, ġifieri nieqes ukoll, ġifieri dik ukoll taffettwa u ġifieri gabbja huwa s-sur tal-Milan fuq wara. Però naħseb żball li ġara dis-sena hija li tneħħa Teo Hernandez. Eżattament, jiena kont ma nafx jekk Roberto jinsab x'magħna. Jien però għax li xtaqt li forsi nistaqsih domanda fuq Milan qabel ma nkomplu. Nfakkurkom li qegħdin live għal stant kull min jixtieq forsi għandi xi kumment fuq dak li qegħdin niddiskutu feel free to do so. Mela, Roberto? Naħseb waqaf Tom bħal magna tal-McLaren.
Għajja ma niftħux kapitli fuq il-bira. Ekku, ekku. Għax għadni naqra. Eżatt. Għadni naqra. Fimni, il-laqba ta' fuq il-Formula 1 il-kampjonat ma bedix kif kellu jibda għattim li suppost qed jiddefendi l-kampjonat. Biss Ekku. il-Ferrari biraħ ta' spettaklu fiċ-Ċina minkejja Vera. l-fatt li rebaħ Antonelli. Jiena tħares il-kalendarju, però jiena ngħid illi daw it-tliet logħbiet se jkunu deċiżivi għall-Inter. Biss il-kampjonat in-nerazzurri se jgħalquh ġewwa Bologna. Dik ukoll ġifieri u ħanejlek oħra ton ħankunu mhux qed ngħidlek illi ovvjament ħadd ma jista' jgħid ħajġri għax ħadd mhu profeta ħadd ma jara l-futur. Però onestament jiena sirt il-Milan jekk tieħu tliet logħbiet li baqalhom tqal suppost huma Atalanta, Juventus u Napoli. Sirt iktar kemm ilu b'dis-sistema tal-Allegri, sirt iktar nuħaqata meta niġu ma' tim bħal Torino milli meta niġu ma' tim bħal Napoli, Juventus jew Atalanta. Nkun onest, għax jekk tara l-punti li klifna magħhom kollha timijiet tal-qiegħ Pisa, Cremonese, Fiorentina, Lazio, Parma, U Sassuolo. l-Milan għatfadlhom imorru ġewwa ground illi wkoll storikament ma tantx qed tihom riżultati, qed nirreferi għal fatal Verona nhar it-19 ta' April. Ekku. Il-Milan ġo Verona illi imdorrin ukoll Ifimni, f'dak il-ground għal minn ma jafx jekk immorru il-Milan lura. tilfu tliet ġiex kampjonat Ekku, ekku, lura fit-tmininijiet klifna, fid-disajnijiet klifna kampjonat hemmhekk, ġifieri. 73 u Ekku. 89. Ekku. Mela, sakemm jidħol lura Roberto, forsi nistgħu nkomplu nitkellmu ftit fuq argumenti oħra għaliex il-ħin Wara Roberto. Roberto daħal issa, mela Roberto la tħalt. Xtaqt nieħu kumment fuq il-kustjoni Rafalejaw li kien hemm il-bira minn għandek. Hekk jogħġbok. Għanajdlek, huma ċirkostanzi li ma nafux jkun għaddej fid-dressing room, ġifiri, ovvjament ir-reazzjoni tiegħu ma kienx waħda pożittiva u ovvjament huwa mistenni li tqajjem kontroversja. Ovvjament kien hemm il-pressure u l-fatt li kienu minn taħt Milan u naħseb li ma kienx qed jistenna li jinqala meta t-tim tiegħu qiegħed fi żvantaġġ. Però dawn huma affarijiet li ma nkunux nafu x'qed jiġri fid-dressing room u naħseb Allegri u Lejaw biss jafu x'hemm bejniethom, jiġifieri. Però biex ngħaddi kumment jiena b'kull rispett jiġifieri lej kull min iżomm mal-Milan. Mi ma naħsibx li Milan għandhom il-materjal biex jirpu l-kampjonat, ħankun onest. Din is-sena għalija bħal ħafna timijiet hija is-sena zero fejn tibni l-pedamenti biex ovvjament mill-istaġun li ġej tipprova tiċċellinġa r-ref tal-kampjonat. L-unika fattur li kellhom favorihom Milan kien li ma kinux qed jikkompeti fl-Ewropa, allura Allegri se jipprepara t-tim biktar kumdità mit-timijiet l-oħra, però naħseb li Milan tfadlilhom biex verament ikunu tim li jikkompeti għall-kampjonat u bħalma qal sieħbi Joseph anke l-fatt li titlef ma' timijiet bħal Cremonese u timijiet oħra li jinsabu f'naħa isfel tal-klassifika ma tistax tippretendi li tisfida r-ref tal-kampjonat li titlef dawk il-punti. U ovvjament dan ħall impatt imbagħad fl-eżitu finali tal-pożizzjoni li jiksbu l-Milan. Roberto, Como l-bira, ramu suċċess li fil-firma tiegħi huwa importanti, żammew ir-raba post, elbu l-Roma, sa fejn taħseb li jistgħu jislu s-sena. U ma rridux ninsew li għadhom ukoll fis-semifinali tal-Koppa Italja. Jena Como naħseb li huma waħda mill-ftit realtajiet pożittivi li għandu l-futbol Taljan. Ovvjament naħseb li għarraba post l-sfida ħatkun bejnhom u bejn Juventus, jiena li Roma meta fallew dak il-vantaġġ ta' 3-1 li kellhom kontra Juventus naħseb hemmhekk ramew għal kollox iċ-ċans li jistgħu jispiċċaw mal-ewwel erba'.
Biex taxxaq mbagħad il-ġimgħa ta' wara tilfu kontra l-Ġenova u s-salbira sofrew telf oħra kontra Como u dawn huma kollha riżultati li jitfgħu lura tim ta' Gasperini u jidher li hemm ċertu nervożiżmu wkoll fil-kamp Ruman anke l-fatt li Gasperini wara l-logħba laqqas biss ma rieħu bidej Fabregas u dik turi nuqqas ta' rispett fl-opinjoni tiegħi. Jiena naħseb li Como fl-aħħar mill-aħħar ikollhom jikkuntentaw bil-5 post għax fl-aħħar mill-aħħar naħseb l-esperjenza ta' Juventus u ta' Spalletti ħatkun fattur determinanti biex Juventus jispiċċaw fir-raba' post. Però kollox ma kollox jekk jispiċċaw il-5 xorta waħda jista' huwa riżultat mill-aktar pożittiv. Il-5 settej tal-Como xek. Eżatt. Jiena fil-ferma tiegħi Como qed jissorprendu wkoll u però naħseb naqbel miegħek li ser ikunu Juventus illi finalment se jidħlu dak ir-raba' post. Għalkemm jiena issa ma nagħtahomx għaliex ir-Roma forsi l-iżvantaġġ li jista' jkollhom jekk jibqgħu javvanzaw fl-Ewropa League u forsi jiddeċidu illi jikkonċentraw iktar fuq dik il-kompetizzjoni. Josef. Ton, kemm ngħid ħaġa, naħseb Sieħbi Roberto qra li moħħi. Fuq Qed jgħidlek xi tgħid il-kelb ja Albert. Il-lejla ma jridx jaf, ma jridx joqgħod għalhekk kellim għax il-lejla għandu attakk. Sieħbi Roberto għal punt tajjeb ħafna. Il-pressure fid-dressing room ta' Roma. Il-biraħ waqt kont qed nara Roma kienet murja karta ħamra l-plejer ta' Roma li onestament ismu mhux idurli. Intu wara karta ħamra plejer ta' Roma d-defensur ta' wara. Onestament qed ninsa ismu Wesley. Proset Wesley. Ġifieri onestament jiena li se ġiet evitata x'il-plejer ta' Como kien bejn Wesley u Sieħbu u l-speċa letteralment imbuttaħu jekk tara r-reazzjoni ta' Gasperini kemm sabbatu għamel. Naħseb hemmhekk qed turi li fid-dressing room ta' Roma hemm xi ħaġa naħseb li mhux qed tiffunzjona sew. Mela, immorru issa nħoġu ftit mill-Italja u immorru għal programm li għandna f'nofs il-ġimgħa tal-UEFA Champions League fejn ukoll ir-riżultati li qed taraw fil-parentesi huma il-riżultati mitluba fl-ewwel leg. Mela, għada fis-7:15 għandna l-logħba bejn Sporting u Bodo u mbagħad fid-9 Arsenal Bayer Leverkusen, Chelsea Paris Saint-Germain, Man City Real Madrid. L-erba fis-7:15 Barcellona kontra Newcastle United u mbagħad għandna tliet logħbiet. Fid-9 Bayern Munich Atalanta, Liverpool Galatasaray u Tottenham Atletico Madrid. U xi ħaġa illi laqtitna ħafna f'din il-fażi f'dawn it-tmien li kellna hija l-fatt illi minkejja li għandna 6 mijiet Ingliżi hemm ir-riskju illi il-ħamis nispiċċaw biss bit-tnejn. U xtaqt naqra round minn għandkom fuq għadi Roberto Joseph. Dan ifisser li minkejja s-saħħa ekonomika li għandhom it-timijiet Ingliżi forsi fil-ground m'hemmx dik is-saħħa kollha. Ħanejlek kienet nara naqal klassifika quddiem jiġifieri għadek kemm tellajt inti. Jekk ikolli naħseb Chelsea u Manchester City naħseb hija pjuttost diffiċli biex idawruha. Kontra Paris Saint-Germain u Real Madrid tanka l-esperjenza li għandhom iġġiġtimiet fil-Champions League speċjalment Paris Saint-Germain li għadhom kemm ħeġin friski mill-ikbar rebħa bid-dovut rispett lejk għandhom kontra Inter, ġifieri dik tgħin ukoll. Ġifieri jiena naħseb illi l-unika team illi l-unika ġixtimiet illi naħseb Ingliżi li għaddu ma' Arsenal u Liverpool. Jiena bħalek ngħid. Ma nafhimni, ma nemmenx illi Newcastle għandhom dik is-saħħa li jellimnaw il-Barcelona John New Camp. Ma naħsibx ġifieri, naħseb minkejja dan il-futbol Ingliż. Nemmen illi bħalissa naħseb Arsenal minkejja li dal-weekend kabru l-vantaġġ fil-lig, nemmen illi forsi jistgħu jilagħbu daqsxejn bit-tranquillità. U dik nemmen illi Ma ħatejnu. tistax tissottovaluta l-Leverkusen xorta waħda. Le, mid-darba ewwel fuq tantu hekk wieħed qegħdin.
Ġifieri, Manchester City naħseb biex jagħtu erba' lil Real Madrid qed naraħa pjuttost diffiċli. Naħseb Chelsea mhux għaddejjem minn fasi tajba xejn. Ġifieri bażikament u anka u Tottenham l-istess sa vera braħħal udru l-Liverpool imma xorta diffiċli. Jiena minkejja naħseb kollox ma kollox fil-UEFA Champions League naħseb ċertu timmijiet li dejjem ikunu hemm diffiċli naħseb biex tellhom minnhom. Naħseb l-aħħar snin rajna kważi Bayern, Barcellona, Real dejjem kważi jaslu lejn l-aħħar, ġifieri naħseb issa l-esperjenza naħseb komplet tinteretu. Roberto, Jek tħares lejn timiet Ingliżi, ma għandek Tottenham u Chelsea li tnejn li huma bidlu l-coach ġifieri diġà juri li kellhom il-problemi. Newcastle li dal-istaġun qed ikollhom staġun ferm diżappuntanti fil-kampjonat. Liverpool l-istess, tim bla konsistenza ta' xejn. City inni ngħid il-ċiklu ta' Guardiola wasal fit-tmiemu u anke fil-kampjonat qed juri dan. Jiġifieri l-unika tim li qed ikollu ċertu livell ta' konsistenza u xorta bata kien Arsenal. Jiġifieri xi ħaġa ħażina hemm żgur biex it-timiet Ingliżi qed jiksbu dawn ir-riżultati minkejja is-saħħa ekonomika li għandhom. U kien naqbel ma' Joseph jiġifieri timiet bħal Paris Saint-Germain, Real Madrid, Barcellona, dawn kollha għandhom dik ix-xi ħaġa li naħseb hija iktar minn milli għandhom it-timiet Ingliżi. Il-Bayern Bert. Hemm il-Bayern ukoll li ħajlabu b'goalkeeper ta' 16-il sena biex inkunu għadna kollox għax għandhom il-goalkeepers tagħhom kollha mweġġajn. kemm il-timiet li stemmen li jista' jdawwar il-logħba? Fimni, naħseb li Arsenal jikkwalifikaw. Liverpool ma noħodix daqshekk for granted li eliminaw il-Galatasaray. Naħseb ħadkun logħba 50-50. Però mbagħad City diffiċli ħafna. Newcastle diffiċli ħafna, Chelsea naħseb mhux ngħid impossibbli ma diffiċli ħafna. Jiġifieri naħseb tnejn l-iktar li jistgħu jikkwalifikaw. U ta' min isemmi wkoll il-Bodo, il-Norveġiżi, illi ħajibqgħu jimpressjonaw qishom il-5 rebħa konsekuttiva fiċ-Champions League u mhux xi suċċess minimu li daw 3 l-Sporting u issa possibilità illi fil-kwarti tal-finali jiltaqgħu kontra rebbieħ ta' Bayer Leverkusen u Arsenal, Joseph. Le, fimni sorpriża jminu fl-istess ħin huwa tajjeb illi tara tim bħal Bodok li jerġa' jikkompeti, ġifieri hemm mhux qed ngħidlek li nas ħajjerbaħ iċ-Champions League ta' però onestament li eliminaw lill-Inter kienet sorpriża wkoll ma stennejtx illi ħajeliminaw lill-Inter u bdew juru ċertu lob u tattika. Però ħanejdu punti ieħor ton, issa ħanagħmlilkom domanda. Għawek għad il-Milanist interestu Juventin. Ħanejt opinjoni tiegħi. Jiena preferejt ma ngħaddik kieku l-Milan daħlu Champions League. Preferejt ma ngħaddix dar round milli jiġġieli bħal Atalanta u niġi umiljat b'dak il-mod li naqla 6. Naħseb jien. Jiena jekk se nitkellem fuq l-Inter, jiena nħoss li l-Inter m'għandhomx skwadra attrezzata biex tibqa' tavvanza fil-kampjonat u fiċ-Champions League tal-istadju. Sorry, l-Inter? L-Inter m'għandhomx skwadra attrezzata bħalissa anke fid-dawl ta' ħafna opinjoni tiegħi, ismani, opinjoni tibqa' tiegħi. tavvanza fl-Ewropa wkoll. Ismani, mhux opinjoni, ismani ton, mhux opinjoni tiegħi biss, mhux l-Inter biss m'għandhomx tim biex javvanza fiċ-Champions League, bħalissa l-ebda tim Taljan m'għandu tim biex javvanza fiċ-Champions League u dik hija r-realtà. Il-Milan qegħdin it-tieni għax kif qal Roberto kellna jaw ma kenniex lob fost il-ġimgħa. Ekku, ġifieri kieku b'dan it-tim aħniex ħaniċċallenġjaw żgur. Issa tittara. Ma ton, ħansaqsik mistoqsija, x'differenza hemm it-tim li spiċċa final mal Paris Saint-Germain? Biss players għandhom sen iktar u dis-sena qegħdin naraw numru ta' injuries wkoll
Lautaro, Çalhanoğlu, Dumfries erba' xhur barra, Bastoni. Bastoni, Ma Thuram, imma jena issa naħseb Mkhitaryan. li bħala skwadra din aħjar mis-sena l-oħra. Il-problema hija illi naħseb il-problema hija li fil-kamp tal-Inter kien hemm bżonn isiru ċertu akkwisti, imma is-sidien għalihom l-importanti li daħlu 638 miljun fil-kaxxa. Issa hekk qed timiru baħx tazzi jew le mhijiex problema tagħhom. Mela, Jiena l-aħħar naħseb kumment minn jiena ħatakom? naħseb li aktar huwa naħseb li hawnhekk f'dal-argument jidħol il-coach. Jien naħseb li l-fatt li Inter għandhom coach bla esperjenza fl-Ewropa dik affettwat ukoll. Apparti l-injuries u kollox. Però ma tistax tpoġġi fid-diskussjoni bniedem illi sabtin bil-moral taħt iż-żarbun u rnexxielu jagħmel ħanejdu li s'issa jagħmel xogħol tajjeb ħafna illi kif qed il-klassifika qed turi t-tajjeb kollu qed jagħmel. Vodi jekk hemm bniedem illi żgur m'għandux jaħti xejn, dan huwa Christian Kivu, Roberto. Mhux qed ngħid li għandu x'jaħti. Jiena ġast qed ngħid li f'ċertu fażijiet fl-istaġun l-esperjenza hija fattur determinanti. Jiġifieri ħansemmi l-Juventus. Il-Juventus, all right, s'issa din il-5 post. Però naħseb ilhom ma juru livell tal-logħob li qed juru f'dawn l-aħħar ġimgħat snin. Mhux jiġifieri xhur, snin. U naħseb bi ftit aktar attenzjoni, bi ftit aktar fortuna, il-Juventus setgħu jkunu ħafna iktar il fuq fil-klassifika. Ġifieri l-fattur tal-esperjenza jgħallem u jgħallem sew. Issa mbagħad għandek coaches mimlija esperjenza bħal Conte li fl-Ewropa da qatt ma jirnexxielu jinġabar. U dik hija huwa argument totalment differenti. Jiena naħseb li anke l-element ta' motivazzjoni jaffettwa. Għax semmejna l-Bodo Glimt. Alright, veru daw jissorprendu. Però ħadd ma jsemmi li Juventus kienu l-unika tim li rebħilhom f'darhom. Eżatt. U Milan, rebħulhom il-Milan f'darhom. Milan. Rebħulhom b'nimxej f'darhom il-Milan. F'liema kompetizzjoni. Fis-seri, intom qed tgħidu il-Cremonese rebħuhom? No, il-Bodo Glimt qed ngħidu aħna. Bodo Glimt. Sorry, jaħseb qed tgħidu il-Cremonese Madonna Ma importax l-affarijiet li jiġu. Ġifieri mhumiex tim imbattibbli daw, tilfu f'darhom. Alright, xi ħaġa ħażina hemm. U jiena lekket l-ewwel li l-klabs Taljani għandhom bżonn jirrivedu l-istrateġija tagħhom. Issa ħanejlek iċ-Champions League hija kompetizzjoni fejn hemm ħafna fatturi li jiddeterminaw l-eżitu tar-riżultat. Dak kapaċi inti fil-kampjonat għaddej tajjeb, tiġi ġurnata qabel logħba taċ-Champions League, iweġġgħulek żewġ plejers fit-training u ħabba dawk in-nuqqasijiet tispiċċa titlef il-logħba għax forsi ma jkollokx replacement tal-livell għalihom. Jiġifieri huwa fattur da mhux bħal meta hemm il-fażi tal-grupp fejn tlift logħba u għad fadallek 3-4 logħbiet biex tirkupra. Meta tiġi fin-knockout għandek żewġ logħbiet jekk on the day ma toħroġlok logħba tajba, you've had it. U jiena m'iniex supporter ta' Inter, però naħseb meta il-polza ġiet Inter kontra Bodo Glimt, kulħadd bida iħokk idejh u jgħidu iwa l-Inter polza faċli għandhom. Meta fil-verità tilfu. Lejla, fil-fatt mill-ewwel wissejt li mhix polza fil-fatt jkun kontra. Wissejt li din hija polza li ma tistax tissottovaluta. Jiena naħseb inti mawwet mill-ftit, għax naħseb ħafna supporters tal-Inter jgħidu ġejna mawwet mill-iktar timi dgħajfa li hemm f'dan l-istadju tal-kompetizzjoni. Jiena naf min supporters tal-Inter kien diġà ħajaq tat-tickets biex imur jarahom mal-aħħar 16. Għalhekk, jiġifieri xi ħaġa ħażina hemm, xi ħaġa ħażina hemm. U la jiena u laqqas intom maħna l-esperti biex nidentifikaw xi problemi hemm fil-futbol Taljan. Però bħalma hemm problemi fil-futbol Taljan hemm problemi fil-futbol Ingliż ukoll. U r-riżultati li kisbu t-timiet Ingliżi bħalma tkellimna l-ewwel huma xhieda ta' dan. Jiġifieri l-futbol huwa imprevedibbli u għalhekk sabiħ.
fl-aħħar mill-aħħar. Futbol Ingliż illi se niddiskutu l-ġimgħa d-dieħla kif konna din ngħidu. Mela, Antonello, update mill-Italja, Cremonese 1 Fiorentina 4. tajjeb ħafna. Grazzi Joseph ta' dak l-aġġornament, grazzi wkoll tal-interventi tiegħek u grazzi wkoll lil Roberto tal-interventi tiegħu fil-programm tal-lum. Grazzi kbira tmur ukoll l-sponsors tagħna, il-Katalan AEB, Paper Avenue di Barber u Uża Sfuso, ħiġulkom tużaw is-servizzi tagħhom. Għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu l-paġna tagħna tkompli tella kontenut ta' livell. Infakkarkom li dan il-programm ta' si oħra ikun disponibbli wkoll fuq YouTube channel tagħna daqstant tinsewx titlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenuti li aħna noħorġu minn żmien għal ieħor. Din il-ġimgħa programm wieħed matul il-ġimgħa l-programm id-bassir ta' nhar il-ħamis li ġej fejn jien u Roberto De Brincat darba nkunu qegħdin niddiskutu il-futbol internazzjonali minħabba li l-futbol Malti se jkun wieqaf. Infakkarkom ukoll illi eċċezzjonalment għal-ġimgħa d-dieħla botta u risposta se jxandar nhar 3-24 ta' Marzu u mhux it-tnejn 23 fl-istessin fid-disa u t-tema ewlenija ta' dan il-programm se tkun fuq il-futbol Ingliż. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla jien Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.